L-imsieħba soċjali fosthom il-Kamra tal-Kummerċ u l-Assoċjazzjoni Maltija r-Ristoranti u l-Lukandira l-MHRA qalu li pajjiżna m'għandux għalfejn jidħol f'emerġenza ta' saħħa pubblika. Dan intqal waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali. Mistoqsim il-preżentatur jekk pajjiżna għandux jidħol f'emerġenza ta' saħħa pubblika, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb qal li sakemm ma jkunx hemm disgwid bejn dak li ntqal mill-Gvern u s-Suprendent tas-Saħħa Pubblika, pajjiżna m'għandux għalfejn jidħol f'emerġenza. Jina li nara fuwa li kull meta fil-preżenza tal-politiċi jew mhux fil-preżenza tal-politiċi, is-Surpretenent tas-Saħħa Pubblika ittina lilna dejjem il-konfidenza li dak li qed jiġri huwa xjentifiku. Mela jiena sakemm mhux qed nara, u aħna maħniex qed naraw disgwid bejn dak li qed jintqal fil-pubbliku fil-preżenza tal-politiċi jew le, mela m'għandniex diffikultà. Kieku kien hemm kien ikollna problema iva u nkunu aħna l-ewwel nies li nippromovu li jkun hemm emerġenza ta' saħħa pubblika. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li emerġenza hija l-aħħar ħaġa li l-Gvern għandu jagħmel u għadu mhux il-waqt li jsir. Tony, kellna mmorru l-istess mistoqsija għall-emerġenza saħħa pubblika? Emerġenza hija xi ħaġa illi tagħmilha as a very, very last resort. Ma naħsibx illi wasalna f'dik is-sitwazzjoni illi għandna kollass totali. Dan hu l-kontra ta' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. L-imsieħba soċjali kollha qablu mal-miżuri li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela l-erba' li għadda bilan li titranża l-imxija. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, qal li l-ħaddiema Maltin qed jiġġieldu minn seħħu l-vaċċin l-ewwel filwaqt li f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea hemm apatija kbira lejh. Naħseb aspett li nara differenti minn pajjiżi oħra, aħna l-membri tagħna kulħadd jiġieled minn ħajjieħu l-vaċċin l-ewwel biex ikun moħħu mistieħ. Fejn trade unions oħra minn barra aħna jkellmuna u hemm apatija kbira lejn il-vaċċin. Fil-programm l-imsieħba soċjali saħqu fuq l-importanza li kulħadd isegwi l-miżuri imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa ħalli titrażżant il-imxija.